Juventus Club vera Morbek Kirkara, Juventus wieħed, Atalanta wieħed, għandna Manuel Carmelo hawnhekk. Carmen, naħseb rajna logħba bilanċatu ħafna l-lejla. Il-kummenti ġenerali tiegħek għallew ħanibdew minn hemm. Il-kummenti ġenerali jifhimni. Juventus jidher li hemm progress, ġifieri ħadu svolta meta il-Rawriċ u l-Zakarija. Illum bdew tajjeb ħafna, però qisu mbagħad illi l-Atalanta huma tim kompakt, huwa tim saħħtu, immaqut u l-fatt li kienu qudiem il-pubbliku dejjem tawna l-obra, jiġifieri naħseb bħala riżultat fl-aħħar ġibna l-isforz kollettiv ħalla l-frott u ġibna l-meritat l-opinjoni tiegħi. Ekku li naqbel miegħek ovvjament, nisax nitkellmu mill-ċansijiet tagħhom, però jien nemmen ma nafx biex miegħi li kieku konna iktar daqsxejn iktar kliniċi quddiem il-lasta speċjalment fl-ewwel ħaf, naħseb kien ikollna ċans anke nirpu għall-logħba. Iva naqbel miegħek u naraw ukoll nuqqas minnaħa ta' mhux ġifieri imma fl-opinjoni tiegħi. Illi fejn tara timijiet oħra meta jitla ballun issib 6 players fil-kaxxa, Juventus issib 3-2, ġej pereżempju l-aħħar logħba Koppa Italja b'Lawrence ma kellux alternattiva x'għal naħseb li jilgħab il-ballun waħdu u lexxi jiskwejar. Fettex u ma kien hemm ħadd. Ma sax nifhem din ġifieri timijiet oħra anke timijiet żgħar. Dejjem issib xi 5 players li jiżlu mal-ballun. U biex inkunu onesti wkoll, tibda l-bqet is-semmienti huwa l-logħba Ewropew. Naħseb Allegri jiena qisu qatt ma adatta dik il-filosofija. Ġifieri ovvjament se naraw ovvjament il-qudiem fil-lig x'jiġri. Forsi jkun hemm xi plejer li tista' semmi li iktar li jispikka lik illum. Delikt. Għoddim informa dajma. U Robert għamel ħafna movimenti fuq qudiem. Kien ħansab ħafna supporti xi kritikaw, però naħseb li huwa plejer li qed jispinta l-attakk ukoll jiena Robert. Jinsisti ħafna, x'inha dak il-plejer li jibqa' jagħti l-lob li jibqa' jirsisti għalija huwa plejer li għandha bżonnu fit-tim, mhux li joqgħod tgħid meta ballu u talaq lura tira għalejtek. Huwa plejer li jibqa' jitikallu biex niftehmu. Eżatt, naqbel miegħek. Forsi għandek żewġ mistoqsijiet waħda. L-ewwel mistoqsija jekk oġbitekx il-formazzjoni li beda biha Allegri l-lejla, u mbagħad jekk qbilx mal-ħin li jagħmel is-sostituzzjonijiet wara l-line goal. Le, nasab jena fl-opinjoni tiegħi kieku saru qabel il-ħilu li hu il-coach ibn jkun jaf x'għandu f'moħħu l-players kemm jifilħu għall-logħba forsi kien hemm injuries u hekk, jista' jkun li qed jibżgħar xi players ukoll naħabba l-lob ieħor li ġej. Imma ġifieri jekk kieku tinsaraw l-affarijiet kollha, naħseb li kien ikun hemm iktar lob li jsiru qabel it-tibdiliet. Sewa. U l-formazzjoni beda biha oġbitek jew kont hemm xi ħaġa differenti? Ibda ngħid kont nagħmel pereżempju mal-linja naħseb jiena meta jkun hemm Alessandro Nies. U Quadrado jien ħassu, il-ballun ma jitlax minn mal-linja. Eżatt. U fl-aħħar qbilt li daħal kera, x'akel naħseb huwa plejer li kapaċi jaqbes plejer u naħseb il-qudiem jiena meta jkollu l-esperjenza mixtieqa ġifieri li wieħed jippretendi, naħseb ikun plejer petina importanti. Jekk jibqa' ma ġifieri. Ma nistax il-x'għandhom f'moħħhom il-klapp. Grazzi ħafna kan il-kummenti tiegħek il-lejla. Aħna ringrazzjalkom narawkom darba li miskontatturin. Grazzi ħafna.